tafġuna taħt saqajkom tridu. Iż-żmien li noqogħdu rasna baxxuta spiċċa. Il-miżbla qed tikber bil-prodotti lokali li qed jispiċċaw mormija. Din kienet il-karba li waslu mal-500 bidwi il nġabru għal protesta oħra. It-tieni waħda f'temp ta' xahar. Dimostrazzjoni li matula kien evidenti ir-rabja tal-bdiewa illi ħaduha kontra l-Ministru Anton Refolo u s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd. Għabiex xogħol ta' traktors, dimostrazzjoni biex nixxolhom traktors. Xogħol ta' traktors saħallu. Ussib il-killu li ġej mit-third world country jekk ma tufux. Il-messaġġ kien wieħed b'saħħtu. Il-bdiewa qed jappellaw lill-awtoritajiet sabiex il-bidwi Malti jkun irrispettat filwaqt li napprezzaw ukoll il-prodott tal-għelieqi tagħna. Melkin Borċ fisem laqda bdiewi attivi u Gerald Vella, is-segretarju tal-Organizzazzjoni Inviti Malta, qalu li din il-protesta kienet kontinwazzjoni mal-ewwel protesta li saret fil-bidu ta' frar. Ħaniproponu numru ta' proposti l-Gvern ta' kif jista' jtaffi din daw id-daqqiet li ġejjin minn regolamenti u pjanijiet Ewropej u allura nisperaw li nkunu nistgħu nimxu l-qudiem jekk il-Gvern ikun lest li jieħu dawn il-proposti tagħna u jwettaqhom. Reġgħu rispons qawwi dak ifisser illi n-nies iridu illi nimxu pass il qudiem. Inna ħafna marbutin li ma nistgħux nimxu baqgħu ġejjin liġijiet illi għalkemm forsi jekk toħodhom at face value jkunu jidhru li huma tajbin u ma nistgħux ngħidu li mhumiex tajbin, iżda ma jħallunix naħdmu. U għal daqstant aħna ħanibdew bil-proposti tagħna issa biex nibdew ngħidulhom isma' naqblu ma' di imma nirranġawha b'mod aħjar ħalli aħna nkunu nistgħu naħdmu. Il-protesta li bdiet għal-ħabta ta' nofsinhar minn Taqali ġiet fit-tmiem għal-ħabta tal-5 ta' filgħaxija fil-waterfront tal-Marsa, post simboliku minn fejn jiġu importati ħafna frott u ħaxix. Intant dawk li kienu hemm qasmu numru ta' proposti lill gvern sabiex tittaffa id-daqqa ta' dawn il-liġijiet u biex bekk il-prodott lokali ikun stmat hekk kif numru kbir ta' frott u ħaxix qed jiġi importat minn pajjiżi terzi li jużaw fertilizzant li ilu maqtuħ mill-Ewropa tal-inqas 30 sena. Il-bdiewa għamlu wkoll talba ċara biex l-awtoritajiet jisimgħu dak li huma qed jgħidu u biex meta tkun se tgħaddi xi liġi huma jkunu ikkonsultati għax huma l-bdiewa u r-raħala li jafu sew dak li qed jiġri f'dan is-settur. Preżenti għal din il-protesta kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fejn qal li l-Partit Nazzjonalista illu żmien jiddiskuti mal-bdiewa u r-raħala għax il-partit jemmen fil-bdiewa. Nemmnu fil-bidwi Malti, fil-raħħal Malti, fil-sajjiet Malti, fil-prodott Malti u nemmen ukoll li l-fondi li l-miljuni flok jintefqu jiġu sparpaljati jistgħu anke jintefqu mhux biss fajnuna anke fejn tidħol fost oħrajn ir-raba privat bħalma jiġu għajnuna wkoll setturi oħrajn fejn jidħol kawżi li jagħmel il-privat biex jieħu lura il-proprjetà, imma jistgħu jintużaw ukoll biex il-konsumatur Malti jaraf jixtri il-prodott frisku Malti. U minn qalbi nawguralkom però nwedkom aktar ħidma u nwedkom ukoll li nkomplu nkunu oppożizzjoni imma iva nkunu wkoll rappreżentanti dejni wkoll fl-Unjoni Ewropea għal ġid tal-interessi tagħkom. Intant saret talba sabiex il-Gvern jikkontrolla u jinvestiga minn fejn ġejjin il-prodotti barra mill-Ewropa e kif dawn huma l-ikbar kompetituri tal-prodott lokali. Il-bdiewa spjegaw li ċertu prodotti li ġejjin minn pajjiżi minn barra l-Ewropa qed jiġu importati f'pajjiżi bħal Spanja biex wara jinbijaw minn hemm u għalhekk meta prodotti bħal dawn jiġu identifikati, il-Gvern għandu jibda n-negozji mal-Ewropa biex dawn ma jitħallewx jidħlu f'Malta. Il-bdiewa u r-raħala talbu wkoll bl-iktar mod ċar biex l-awtoritajiet konċernati bħas-sanità u l-MCCA jagħmlu analiżi aħjar ta' x'tip ta' prodott qiegħed jitħalla jidħol f'Malta. Dawk preżenti suġġerew ukoll biex jingħataw sussidju fuq il-fertilizzant li huwa wieħed mill-akbar infiq ta' dawn il-bdiewa waqt li talbu lill-Gvern biex meta n-nefqa tal-importazzjoni kif ukoll tal-ħażna jkunu ikbar minn kemm jingħataw jingħataw għajnuna. Preżenti għal din il-protesta flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm Alex Borċ, ix-Shadow Minister ta' Għawdex.